Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li mill-ewwel ta' Settembru ser jerġgħu jiddaħħlu restrizzjonijiet fuq il-likwidi fil-hand luggages fl-ajruporti tal-Unjoni Ewropea. Il-miżuri temporanji se jirrikjedu li l-likwidi kollha għandhom ikunu inqas minn 100 millilitru u għandhom ikunu mpoġġija f'borza tal-plastik trasparenti qabel ma jgħaddu mis-sigurezza ta' kull ajruport tal-Unjoni Ewropea. Din id-deċiżjoni waslet għal twaħħil ta' magni tal-iskanjar C3 mill-ġdid għal hand luggages. Ir-regolamenti l-ġodda se japplikaw fl-ajruporti kollha tal-Unjoni Ewropea, inkluż dawk b'sistemi li jiskenjaw għal tipi ta' splussivi għal bagali li qabel kienu jħallu lil kull min jivvjaġġa li jġorru il-likwidi li jaqbżu il-100 millilitru. Minn barra restrizzjonijiet dwar il-likwidi fil-bagali, il-Kummissjoni Ewropea introduċiet ukoll linji gwida għal bagalji tal-kabina biex il-pis ma jaqbiss il-massimu ta' 10 kg u qed jista' jkollu wkoll basket żgħir ma' oġġett personali żgħir. Il-bagalji bil-mankijiet u r-roti m'għandhomx jaqbżu il-55 cm b'40 cm u b'20 cm fil-waqt li l-oġġetti personali m'għandhomx ikunu akbar minn 40 cm bi 30 cm u bi 15 cm. L-oġġett personali bħal handbags, backpacks jew basktijiet tal-laptops irid jiddaħħal taħt is-sit ta' quddiem il-passiġġier. Dawn il-miżuri kienu diġà applikati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u kull linja tal-ajru tista' tagħmel aktar restrizzjonijiet kif jidrilha sakemm iżżomm ma' regolamenti tal-Unjoni Ewropea.